Il-Partit Nazzjonalista reġa' falla t-test tal-interess nazzjonali. Sostna dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt kollegament telefoniku fuq One Radio il-ħadd filgħodu kif kien mistoqsi dwar il-vot tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament dwar emendi f'artiklu 39 tal-Kostituzzjoni ta' Malta aktar kmieni din il-ġimgħa. Vot li biex jgħaddi kien jeħtieġ iż-żewġ terzi tal-Parlament u li permezz tiegħu l-awtoritajiet pubbliċi kienu jistgħu joħorġu multi ogħla lil min ma jkunx konformi mal-liġi fl-operat tiegħu. Il-Prim Ministru Roberta Bela nnota kif mal-mument li ttieħed il-vot, id-deputati nazzjonalisti infexxew b'ċabċipa ta' sodisfazzjon għal ukoll li dan huwa vot kontra t-trasparenza u s-saltna ta' dritt. Vot li jibgħat messaġġ min-naħa tal-oppożizzjoni lil min qed jabbuża f'dan il-pajjiż biex jibqa' jagħmel hekk. Għaliex meta tasar dak li jfisser dan il-vot, ifisser messaġġ mill-oppożizzjoni illi min qed jabbuża qed intuk il-barka tagħna biex tibqa' tagħmel hekk. Purina ma nixtieqx noqgħod nidħol fit-teknika x'kien ifisser dan l-abbozza liġi dik eżerċizzju li sar fil-Parlament diġà, imma l-konklużjoni politika u aħħarija li toħroġ minn dan kollu li dan huwa vot li waqqa' il-maskra tal-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru rrimarka wkoll kif ġieħi trasparenza dwar din il-liġi il-Gvern talab l-opinjoni tal-Kummissjoni Venezja. Quddiem dan ix-xkiel mill-Partit Nazzjonalista spjega kif din l-attitudni negattiva mhux se twaqqaf lill-Gvern Laburista milli jkompli r-riforma. Minkejja din l-attitudni tal-oppożizzjoni aħna xorta se nibqgħu nirriformaw u se nibqgħu nimxu l quddiem bħala pajjiż. U ma' riformi kbar li għamilna minn Jannar tal-2020 se nagħmlu aktar u aktar. U dwar dan il-punt hemm il-kelma tiegħi lejn il-poplu Malti. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar il-ħidma governattiva fl-aħħar jiem fosthom dwar l-inawgurazzjoni ta' Witfolija li mmiżbla fejn fiha kien hemm miġbur ma' 2 biljun kilogramma ta' skart issa ġie riġenerat fi spazju miftuħ b'investiment ta' 4.5 miljun euro u li fih ma' 43,000 siġra u arbuxell. Proġett li juri il-bidla fil-mentalità fejn jidħol is-settur ambjentali u s-settur tant ieħor importanti tal-waste management. Fejn iva kruċjali li l-sfidi nibqgħu nibdluhom f'opportunitajiet. Sfidi ġodda indawruhom f'opportunità. U dan huwa proġett ieħor li qed juri li aħna fuq l-ambjent mhux biss nitkellmu qegħdin, imma b'mod ċar qegħdin inwettqu. Proġett li juri kemm l-ambjent huwa ta' bilħaq ta' priorità għalina. Dwar il-maneġġar tal-iskart il-Prim Ministru rrimarka wkoll kif dan il-Gvern se jkun qed jinvesti 9 biljun euro f'impjanti ġodda li jibdlu l-iskart f'riżorsa. Il-Prim Ministru aċċenna wkoll għall-eluq tal-impjant tal-ħażna tal-fjuwil f'Birzebbuġa wara 120 sena u li sar b'investiment ta' 70 miljun euro. Bekk issa beda jintuża l-impjant ta' ħassabtan bla aħħari li tibqa' titjib il-kwalità tal-ħajja tan-nies f'Inħawi. Tul l-intervista tiegħu il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-miżura tal-Gvern dwar it-tħaddim b'saħħtu tal-remote working għas-settur pubbliku. Dr. Bela tenna kif din id-deċiżjoni turi kemm il-Gvern mhux biss jifhem ir-realtajiet tal-lum iżda ta' għada. Dan l-element ta' bidla se jiġi riflessu wkoll fl-iskema ta' childcare kif se jitħabbar li se jibda x-xogħol biex jiġi estiż dan is-servizz f'ħinijiet aktar imtawla. Estensjoni li tibda permezz ta' proġett pilota minn Ottubru li ġej f'numru ta' ċentri differenti. Dan kollu nagħmluh fil-waqt li nżommu sodi il-prinċipji tagħna huma dawk il-prinċipji li jigwidawk sabiex tkun tista' tagħmel il-bidliet li jagħmlu il-titjib pożittiv fil-ħajja tan-nies u nibnu fuqhom għar-realtajiet tal-lum biex Malta dan il-pajjiż li tant inħobbu jibqa' dejjem miexi l-qudiem.